Malta mhux se taċċetta u tiggarantixxi salvataġġ ta' aktar immigranti. Fi stqarrija li ħareġ il-Gvern ġie spjegat kif fl-aħħar sigħat il-Forzi Armati ta' Malta kienu qed isegwu dgħajsa b'immigranti irregolari fuqha li kienet fiż-żona ta' tiftix u salvataġġ Maltija. Din id-dgħajsa kienet ilha tiġi segwita għal diversi sigħat. Il-Gvern saħaq li dawn l-immigranti se jkollhom jiddaħħlu pajjiżna fis-sigħat li ġejjin u se jinżammu f'detenzjoni. Fid-dawl ta' dan il-Kabinett tal-Ministri qis is-sitwazzjoni serja li jinsab għaddej minnha l-pajjiż bħalissa fid-dawl tal-pressjoni li qed toħloq l-imxija tal-virus COVID-19 u kunsiderazzjonijiet oħra. Fl-isfond tal-isfidi straordinarji, f'mument fejn il-pajjiż iddikjara emerġenza ta' saħħa pubblika, il-Gvern Malti kkomunika mal-Kummissjoni Ewropea fost oħrajn li ma jinsabx f'pożizzjoni li jiggarantixxi riżorsi għas-salvataġġ lil immigranti irregolari tal-massa li jkunu abord kwalunkwe opra tal-baħar u bastimenti. Il-Gvern qal li qed jikkomunika dan anki lill-immigranti li għandhom l-intenzjoni li jivvjaġġaw lejn Malta biex ikunu konxji tar-riski li qegħdin ipoġġu ħajjithom fihom. U għalhekk fl-interess u fir-responsabilità ta' dawn il-persuni li ma jipperikolawx ħajjithom bi vjaġġi riskjużi u billi jersqu lejn pajjiż li mhux fqada li joffrilhom post sigur, saħaq il-Gvern Malti. Il-Gvern saħaq li matul l-aħħar xhur u snin pajjiżna kien taħt pressjoni sproporzjonata ta' wasliet ta' immigranti u rċieva ftit li xejn għajnuna tanġibbli. Hawnhekk sar ċenn li tul is-snin pajjiżna xorta salva eluf ta' ħajjiet. Ġala darba s-Supretendent tas-Saħħa Pubblika ddikjarat emerġenza għas-saħħa pubblika, il-Gvern iddeċieda li aktar żbarki ta' immigranti irregolari f'pajjiżna li jistgħu jkunu wkoll infettati bil-virus jippreġudikaw serjament il-ħidma kollha li qed isir kontra l-imxija ta' dan il-virus, filwaqt li l-awtoritajiet Maltin mhumiex f'pożizzjoni li joffru post sigur lil dawn l-immigranti f'perjodu ta' sfida kbira, speċjalment fil-qasam tas-saħħa, l-infurzar tal-liġi u ċentri tal-immigranti, irrimarka il-Gvern. Il-Gvern qal li s-sitwazzjoni preżenti titlob li riżorsi lokali kollha, inkluż il-Forzi Armati, jibqgħu il-ħin kollu fukati fil-ġlieda kontra din l-imxija tal-virus. Il-Gvern fakkar li biex jitrażżan it-tixrid tal-virus li vjaġġar lejn pajjiżna saħansitra ġie mwaqqaf bl-għeluq tal-ajruport u l-portijiet. Għaldaqstant mhux se jkunu permessi żbarki f'pajjiżna ta' immigranti irregolari, kemm minn għaqdiet non-governattivi kif ukoll minn kull opra tal-baħar jew bastiment ieħor. Kif lanqas se jiġu garantiti xi riżorsi għal fini ta' assistenza lil immigranti irregolari fuq kwalunkwe opra tal-baħar jew bastiment. Il-Gvern Malti temm ifakkar li għal bosta snin pajjiżna dejjem refa' pis aktar milli jiflaħ fil-qasam tal-immigrazzjoni irregolari. Minkejja riżorsi limitati u ċokon ta' pajjiżna bħala l-iżgħar stat membru tal-Unjoni Ewropea, Malta tatken lil eluf ta' persuni. Iżda bis-sitwazzjoni kif żviluppat u wara konsiderazzjoni fil-fond, Malta ma fadlilha ebda għażla għajr li tieħu dawn id-deċiżjonijiet li jirriflettu ċirkostanzi straordinarji li ninsabu fihom illum. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.